Il-President Emertu Mer Luis Colejro preka l-Arċisqof Charles J. Cicluna u l-imam li jmexxi l-komunità Iżlamika f'pajjiżna kienu fost dawk li l-ġimgħa filgħaxija ingħaqdu mal-Moviment Graffiti fil-fġieli li fakret il-memorja ta' Ċkejkna Luġin, tifla Sirjana ta' 4 snin illi mietet bil-għaġġ. Wara ġimgħa bejn sema u ilma u bosta tal-biet għall-għajnuna fis-6 ta' Settembru l-Forzi Armati ordnaw vapur tal-merkanzija, il-BBC Pearl, biex jagħmel operazzjoni ta' salvataġġ għalkemm dan il-vapur jidher li wasal tard wisq. Luġin kienet mitlufa minn sensija meta tellawha fuq il-vapur u mietet ftit wara, bl-aħħar kelmiet tagħha ikunu ma għandilaġġ. Waqt il-protesta graffiti qalu li l-mewt tagħha kienet prevedibbli u seta' ġiet evitata u bħal Luġin hawn ħafna oħrajn. Huma qed jitolbu lill-Gvern Malti biex ma jkomplix b'din il-politika inumana u brutali li bija qed inisofru l-iktar nies vulnerabbli, politika li tiġħad id-dritt għall-ażil u biex ma jibqgħux jagħmlu lill-poplu Malti kompliċi f'din il-politika qattila u kifra ta' abbandun. Al kontrarju qed jitolbu biex il-Gvern juri solidarjetà u rispett ġenwin lejn il-ħajja ta' kull persuna. Intant bħalissa fl-Isptar Mater Dei hemm tifla oħra li qed tiġġieled għal ħajjitha wara li belet ammont ta' ilma baħar. It-tifla kienet salvata minn fuq dajsa il-ħadd li għadda u l-kundizzjoni tagħha jidher li għadha waħda kritika. Kelliema l-Forzi Armati ta' Malta kkonfermat dan il-każ, iżda ma nataw ebda dettalji dwar kundizzjoni tat-tifla.